Deputat war ieħor fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista qegħdin jiddikjaraw li ma kienu jafu xejn brabta mal-iskandlu Tawdex. Dan qabel mal-Malta Today żvelat li kienet isir xogħol fil-privat imħallas minn fondi pubbliċi fuq ordni tar-raġel tal-eks Ministru għal Għawdex Giovanna De Bono. Fost dawk li ddikjaraw hekk kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco u d-Deputat Nazzjonalista David Agius. Żewġ persuni li fil-leġislatura li għaddiet u snin ta' qabel ħadmu mill-viċin ħafna ma' Giovanna De Bono. Sirt tafu bl-iskandlu Tawdex mill-Malta Today intom? Sirtu tafu bl-iskandlu Tawdex mill-Malta Today intom? Mingħajr riservi insistow għal darba tnejn li ma kellhomx idea tal-allegat attività irregolari li kienet għaddejja fih dan il-Ministeru Tawdex. Ma kellkomx idea qabel x'kien? Le. Intant, il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco u d-Deputat Nazzjonalista David Agius żaru s-swieqi bħala parti mill-kampanja għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Hawn saret referenza għal ħidma li saret biex tiżdied is-sigurtà fil-lokalità tas-swieqi. Bis-Sindku Noel Muscat jirrimarka li sar avvanz f'dan l-aspett meta sena ilu l-Gvern fetaħ asta tal-Pulizija li tant kienet meħtieġa. Asta li kienet ilha tkun imwiegħda snin twal iżda saret biss wara bidla fl-amministrazzjoni.